Fl-ewwel ġranet ta' Diċembru se tibda tingħata d-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19 lil ħaddiema tas-saħħa lill-għalliema u anke dawk ir-residenti li jgħixu f'istituzzjonijiet madwar Malta u Għawdex. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt konferenza l-aħbarijiet. Chris Fearn qal kif sal-lum ingħataw 20,000 doża addizzjonali. Qal kif 96% ta' residenti fid-djar tal-anzjani ħadu t-tilqim addizzjonali waqt li 71% tal-anzjani li għandhom immunità baxxa ħadu t-tilqim addizzjonali. Ġifri f'Awwissu. U f'Settembru bdejna naraw żieda ġurnata jew ġimgħa iżjed mid-ġimgħa ta' qabelha ta' pazjenti anzjani pożittivi fid-djar tal-anzjani. Dina waslitna biex nibdu nagħtu anke ġimgħa qabel ma kien ippjanat il-booster dose lil din is-sezzjoni tal-popolazzjoni tagħna u immedjatament wara f'temp ta' ġimgħa dan numru ta' każijiet li beda tiela pożittivi fid-djar tal-anzjani niżel b'mod drastiku. Id-Deputat Prim Ministru qal li mill-ħamis pajjiżna beda joħroġ ċertifikat tal-vaċċin lil dawk li ħadu l-ewwel tilqima f'pajjiż ieħor u t-tieni doża ġewwa pajjiżna. Dwar l-iskejjel, id-Deputat Prim Ministru qal kif l-awtoritajiet tas-saħħa se jkunu qed jiġbru l-informazzjoni possibilità li tiġi riveduta id-deċiżjoni dwar l-ilbies tal-maskri. Matul dan il-perjodu tal-ewwel ġimgħat tal-iskejjel, ġifieri prattikament sal-midterm holidays nkunu qegħdin niġbru id-data ta' kemm tkonna każijiet pożittivi relatati mal-iskejjel biex imbagħad fit-tieni nofs ta' dan it-term inkunu nistgħu anke bid-data li nkunu ġbarna nanalizzawha u nieħdu deċiżjoni jekk fit-term ta' wara l-milied jibqax neċessarju jew le illi it-tfal jibqgħu jilbsu l-maskri. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar li meta tifel jew tifla jirriżulta fil-pożittiv għall-virus rid ikompli jagħmel kwarantina ta' 14-il jum filwaqt li dawk f'kuntatt miegħu fosthom tfal oħra u l-ġenituri tagħhom il-kwarantina niżlet għal 7 ijiem. Fearn qal kif is-sitwazzjoni tal-COVID f'pajjiżna hija waħda stabbli u mhux l-istess jista' jingħad għal pajjiżi oħra madwar l-Ewropa. Huwa qal kif fil-vant tal-Ewropa fosthom ir-Rumanija u r-Russja għandhom l-iżjed numru ta' każijiet attivi mill-bidu tal-pandemija. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal kif mill-erba' dawk ir-restoranti u bars li jaċċettaw biss nies imlaqma bdew igawdu minn tnaqqis fir-restrizzjonijiet. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar kif fl-ewwel jum applikaw 20 stabbiliment. Chris Fearn qal kif il-ġimgħa se jsir l-ewwel proġett pilota ta' attività tal-massa. Id-Deputat Prim Ministru qal kif dawn il-proġetti pilota se jwasslu biex jiddeċiedu fuq x'affarijiet għandhom isiru fi żmien il-festi tal-milied.